Fittini loba l-intlabet fissentini r-stadium tart il-ġima fil-axija, Sliema and Sirens temmew il-konfront taħħom fidro ta' minn argos, kienet loba deludenti li t-titli xejn offri t-okkazjoniet ta' skor. Sirens kellhom bidu dizastrus għal-dan il-kampjonat kif huma sfaw umiljati minn Ħamrun Spartans bl-iskor ta' 5-1. Mill-banda l-oħra Sliema bdew bil-kbir dan kif l-ewwel loba tagħhom huma elbu lill-Hibernians bl-iskor ta' 3-1. Sirens kellhom inqas ta' rejn xekluna li tkeċċa fl-aħħar loba iżda laqgħu lura lir-Rajn Grek. Bidla waħda l-Wanderers b'Satariano jibda flokka kien huma. L-ewwel taqsima kienet nieqsa ħafna mill-azzjonijiet fejn fi 8 minuta xutta ċisotti għadda jħakkek mal-wiefqa. 5 minuti minn tmiem l-ewwel taqsima Sliema viċin li jiftħu l-iskor meta xutt nofsoli ta' Birmen ħabat mal-wiefqa. Mal-bidu tat-tieni taqsima, preċiżament fil-51 minuta ċans għal Sirens meta Maxwell fetaħ lejn Wellington di Oliveira iżda x-xutta tanta l-aħħar kien ċentrali b'Galia jsalva. Fil-61 minuta Sirens spiċċaw bi plejer anqas wara li tkeċċa Tiago Espindola għat-tieni karta safra. U appena minuta wara free kick dirett minn tarf il-kaxxa Moti minn ħola li kassar salva f'difikultà. Fit-68 minuta parità numerika fil-ground e kif din id-darba tkeċċa għal Sliema Oscar Linton. Biex ma' 90 minuta ċans għal Sirens meta domoro waħdu qudiem Galia kellu t-tentattiv tiegħu imblukkat. Riżultat finali Sirens xejn, Sliema Wanderers xejn. Il-BOV player tal-loba jġi votat Juri Ċisotti, il-kontrol din il-loba, il-referi Emmanuel Grek.